Din hija esperjenza reali ta' mara li tkellmet ma' One News dwar każ li tefaħħa fi problemi li qatt ma ħolmot li taqa' fihom. Konti li nitlob għal kont madwar sena, kont nibgħat l-email lill-alarms u darba waħda nirċievi ħafna kontijiet f'daqqa u daw il-kontijiet kienu jammontaw għal 15,000 euro. Tispjega kif ma setax tħallas dawn l-ammonti ta' flus u xarejn wara l-alarms qalula li jekk ma tħallasx kollox fi żmien jumejn kien se jaqtala d-dawl. Dakinhar stess filgħodu rat kif għamlet u tat 1,000 euro lill-alarms. Huma aċċettaw mill-1,000 imma xorta ma setgħux iwaqfu milli jaqtaw lis-servizz. Ħallini ġurnata bla dawl. Is-sit tal-ħanut ma kellha ebda alternattiva oħra ħlif li dakinhar stess fil-għaxija tmur l-arms u tħallas 2,500 euro oħra. Dak il-ħin l-arms aċċettat li tagħti lura l-provvista tad-dawl lill-ħanut bil-kundizzjoni li s-sit tidħol fi ftehim fix-xahar biex taqta' l-kont pendenti. Talbuni biex inħallas 2,381 fix-xahar. Jiena rajthom ammonti kbar ħafna, jiena hekk ħanut tat-te għandi. Il-mara tgħidilna li kellha tirrikorri lejn il-bank li jaċċetta biss li jtija self ta' 3,000 euro mill-11,500 li kien fadlilha tagħti lill-alarms. Mort inkellem il-manager tal-bank biex jgħinni għalli aħna dak l-ammont ma nistgħux intuhomlok għax jien għandilhom soħra x'inħallas. U reġa' tani 3,000. Jien dak kelli jieħdu loan. Is-sit tal-ħanut marret għand l-arms b'dawn it-3,000 euro. Ridu xorta 2,381 ma 3,000, jien ma tajthomlhomx it-2,381 u rranġajna ntihom 1,000 fix-xahar jiena. L-1,000 euro kull xahar irdu jaslu sal-21 jew 22 ta' kull xahar. Sa dak tant jien nirċivi jitribit teddit mingħand l-arms, ġifieri għandi waħda qudiemi bħalissa. Final notice, suspension to follow. Jien daw il-karti huma kapaċi jibatuhom, il-kont li ma kinux kapaċi jibatuli. Il-mara qatt trid tħallas 8,500 euro oħra fuq medda ta' 9 xhur f'kontijiet antiki lill-alarms. Tgħid li se tkun kostretta li tagħlaq in-negozju tagħha. Ġieli ħanut, ġifieri inqermi jekk nħallih nieqes minn affarijiet. In-nies ġieli ngħidulhom m'għandix jew ma kellhomx. Ġifieri għandi 9 xhur oħra hekk. Jien anke ġifieri beħsibni nitlaq. Tneħħi l-ħanut. Għax ma tistax taffordihom hu. Ma tistax nitfi friġiet jew freezers jew hekk.